Fil-kodba ta' tfal, l-istampi u l-istejjer isiru parti mill-istess lingwaġġ. It-tim tagħna tkellem ma' Matt Stroud dwar is-sena tal-illustrazzjoni għal kodba ta' tfal bil-sinna. Naħdem ma' l-awturi mill-bidu, ġifieri l-ewwel ħaġa nifhem għaliex kitbu l-istorja u tipo il-referenzi u r-riċerka tagħhom. Ġifieri meta għandi idea ta' minn fejn ġejjin huma l-istorja għandi minn fejn nibda jien. U xorta wara dak il-punt insaqsihom għal feedback tagħhom, jaraw sketches, anke hemm fażijiet fejn jaraw il-diżinji tal-karattri fil-istorja wkoll. Ġifieri nipprova nżommhom involuti fil-proċess kollu. Ovvjament istampi fil-kodba ta' tfal qed jiġu mill-kliem, ġifieri huma adattament tal-kliem għal medium viżwali. Imma id-differenza mbagħad bejnhom huwa li fejn il-lingwa hija limitata li titaf il-lingwa biex tista' tifhem l-istorja, l-istampi kulħadd jista' jifhmha minn kull post fid-dinja, tipo xorta tifhem is-sens tal-stampi. Nibda mill-tekst tal-istorja. Naqrah, naqra riċerka, x'tant noħroġ u nieħu tratti jien skont is-suġġett tal-istorja. Nagħmel sketches jisu mood board tal-istorja u l-book dummy ħalli l-awtur u l-editur jafu x'għandi f'moħħi bħala il-verżjoni tiegħi tal-istorja. U mbagħad wara l-kummenti u l-fixes f'dak il-fażi nibda nisfrutta l-istampi stess. Naħdem fuq il-computer, nibda bil-forum u l-kuluri, ċatti, u mbagħad bil-mod nżid id-dawl, minn fejn jiġi d-dell u affarijiet hekk id-dettalji. Dak iż-żmien għandu l-iżjed diffikultajiet. Bħala satisfazzjoni li iżjed meta tirċievi l-ktieb f'idejk, jiġifieri printed u lest, u tisma' kummenti mingħand il-ġenituri u t-tfal. U anke meta ikolli ċans li naqra l-ktieb ma' tfal, mat-tfal tiegħi. Ħafna minn stejjer internazzjonali jew Maltin huwa l-istess il-proċess. Imma fejn hemm differenza li jekk għandek storja minn awtur Malti u l-istorja stess hija xi ħaġa Maltija bħala jew is-setting jew il-karattri jew anki il-messaġġ fl-istorja hija xi ħaġa miktuba apposta għal Malta, hija ħaġa speċjali u anki mbagħad naf jien li rrid indaħħal ċertu aspetti tal-kultura Malti fih, ġifieri jew il-bini jew in-nies jew il-ħwejjeġ jew ċertu dettalji biex jżomm dik l-identità. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.